Ryan Sultana 24 sena mill-Iklin ammetta mill-ewwel mal-pulizija li kienu li spara 3 tiri fuq Vince xwiereb ta' 55 sena magħruf bħala l-Oranġo għax beża li kellu xi arma f'idejh. Jien kont li sparajtlu kien qal Ryan Sultana lill-pulizija f'inċident li seħħ wara ħabta bejn żewġ karozzi viċin ir-residenza tal-istess Sultana. Meta komplit il-kompilazzjoni quddiem il-Maġistrat Monika Vella fil-konfront ta' Ryan Sultana li qed jiġi mixli li kkaġuna feriti gravi fuq xwiereb, l-ispettur Wayne Camilleri stqar li l-akkużat qalilhom li l-vittma kellu jagħtih 7,000 euro li kien selfu, flus li qatt ma taħ. Xwiereb ċaħat li Sultana kien selfu xi flus. Sultana qal ukoll lill-pulizija li huwa kien spara fl-ajru u ma rridx jolqot lil xwiereb u r-raġuni li laqtu setet kienet li xi ċomba bidlet id-direzzjoni tagħha biex spiċċat laqtet lil xwiereb. Fix-xhieda tiegħu l-ispettur Camilleri qal ukoll li hu kien infurmat li xwiereb kien qed jagħmel xi telefonati mill-mowbajl biex jipprova jxaħħam xi xhieda fuq il-każ u dan kien qed iwiedhom li jagħtihom xi flus jekk jiġdu kif jindikalhom hu. L-ispettur Camilleri konferma li minn stħarriġ li għamlet il-pulizija, il-vittma huwa magħruf bħala frodista. Dan il-każ kien seħħ fid-9 ta' Settembru li għadda meta l-pulizija kienu ġew informati mid-depo li kien hemm sparatura fl-Iklin, faċċata ta' residenza. Dan seħħ wara ħabta bejn żewġ karozzi fejn eskala l-argument. Ix-xut qal li l-għada tal-inċident mar l-isptar Mater Dei flimkien ma' pulizija oħra biex ikellmu lil Vince xwiereb li kellu pulizija miegħu bħala sigurtà. Xwiereb qalilhom li lil Ryan kien ilu jafu 4 snin u qabel l-isparatura kellhom imorru flimkien biex jiltaqgħu ma' xi tabib. Imma kellhom argument fuq it-telefon eżatt qabel ma kellu jmur quddiem ir-residenza ta' Ryan biex jiġbru. Dakinhar stess ukoll ix-xut flimkien mal-ispettur Andrew Għax interrogaw lil Sultana li għażel li jikkonsulta mal-avukat tiegħu Arthur Azzopardi li kien preżenti waqt l-interrogazzjoni. Fl-interrogazzjoni Sultana kkopera bis-sieħ mal-pulizija u ammetta li kienu li spara għax kien qed jibża minnu meta mar quddiem id-dar tiegħu. Il-kompilazzjoni se tkompli fit-12 ta' Jannar fil-11:15 ta' filgħodu. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur Wayne Camilleri u mill-avukat George Camilleri f'isem l-Avukat Ġenerali filwaqt li l-avukat Arthur Azzopardi qed jidher għall-akkużat.